Fi ftit jiem il-kap tal-Oppożizzjoni mistenni jitlef l-Assistent Personali tiegħu wkoll. Kevin Mizzi ilu jaħdem ma' Simon Busuttil mill-2005 meta naqas ma' Busuttil fl-uffiċċju tiegħu bħala membru tal-Parlament Ewropew. Iżda ftit ġimgħat wara t-telfa elettorali fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, Mizzi jara fil-Busuttil li se jkun qiegħed ifittex opportunitajiet oħra. Għalkemm ma' mezzi diversi tax-xandir qal li tiegħu mhix riżenja, Kevin Mizzi imkien ma' xi ħadd li eventwalment se jkollu impjieg ieħor. It-Times of Malta rrapportat li x'aktar se jkun qiegħed jaħdem fl-uffiċċju tal-Membru tal-Parlament Ewropew ġdid Therese Komodini Kakija. It-tluq ta' Mizzi segwi dak ta' David Herrera. Herrera li huwa d-Direttur tal-Informazzjoni tal-Partit Nazzjonalista ir-riżenja minkejja li ma kienx ilu iktar minn sena fil-kariga. U kien ikkwatat jgħid li din id-deċiżjoni ħadha qabel elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Fil-passat Herrera ħadem ma' Lorenz Gonzi f'Kastilja.